L-aħħar żviluppi brabta mal-iskandlu tal-Palazz ta' Beppe fil-Gargur jindikaw abbuż ta' poter u ipokrizija istituzzjonalizzata minn Beppe Fenekadam innifsu. Qalu dan il-Ministru Chris Cardona u n-Nutar Ian Castaldi Paris f'konferenza tal-aħbarijiet oħra fid-dawl tad-dettalji ġodda żvelati minn One News. In-Nutar Ian Castaldi Paris stqar li huwa inaċċettabbli li viċi kap ta' partit donnu m'għaddejja xejn li żviluppa kontra dak li hemm fil-permess. Iva, ikomplu jsostnu kemm kien aġevolat, kemm kien hemm nies li jgħalqu għajnejhom għaliex dawn l-illegalitajiet wieħed seta' jarhom, però jiena l-iktar ħaġa minn dik kollha li timpressjonani huwa kif il-viċi kap tal-Partit Nazzjonalista ikun qed joġġezzjona u kien frontliner fiż-żonqor fejn hu stess però għal xaġa tiegħu personali jaf li għandu l-ksur tal-liġi, jaf li għandu affarijiet irregolari f'żona ODZ fid-dar tiegħu u dan qisu xejn mhu xejn. Il-Ministru Chris Cardona talab lil MEPA biex tagħmel investigazzjoni u tieħu azzjoni li suppost għandu jieħodha wkoll il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil li minkejja kollox jidher dgħajjef quddiem il-viċi kap tiegħu. L-ewwel test serju issa għal kap tal-Oppożizzjoni, għal Simon Busuttil biex jgħidilna dux komdu illi ikollu lil Beppe Fenekadami viċi kap tal-partit tiegħu jew inkella huwiex pożizzjoni dgħajfa wisq biex jieħu azzjoni fil-konfront ta' Beppe Fenekadami għaliex Beppe Fenekadami b'saħħtu aktar minnu fil-Partit Nazzjonalista.